L-imsieba soċjali kienu konxi li l-ekonomija ta' pajjiżna sejra tajjeb, iżda ma kinux qed jistennew li wara 20 sena l-Aġenzija Internazzjonali Standard & Poor's kienet se tolli r-rating ta' pajjiżna minn BBB+ għal A-. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borg qal li b'dan iċ-ċertifikat pożittiv jinsab ottimist li fi żmien li ġej pajjiżna jkompli jgawdi minn aktar investiment. Aħna naturalment nieħdu pjaċir b'rapport bħal da, meta inti tqis il-pajjiżi li għandna madwarna l-ekonomija tagħhom, meta tqis il-Standard & Poor's perswas li bħalissa ma tantx qegħdin japgradejaw pajjiżi, xi kollok il-Malta tiġi upgradjata dak huwa riżultat pożittiv ħafna. Dan huwa wieħed mill-affarijiet illi investitur li qed jaħseb xi jinvesti Malta iħares lejha. Bħalu jaħsibha d-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia li stqar li rapport bħal dan jista' jħeġġeġ aktar kumpaniji u negozji biex jinvestu u jimpjegaw aktar ħaddiema. Ir-ratings jiġu konsultati anki għall-investiment. Allura kemm għall-employers lokali u anke dawk li jkun qegħdin iħarsu fejn jaqblilhom jinvestu. Daw l-indiċi jagħtu indikazzjoni ta' flima pajjiżi jaqbillhom ikunu. Daw naturalment jieħdu jixfu ħafna affarijiet tal-ekonomija, il-qat, l-inflazzjoni, il-business confidence, u minn hemm joħroġ l-assessment tagħhom. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li jinsab ottimist li l-budget li se jiġi preżentat nhar it-Tnejn se jkompli jibni fuq is-suċċess li kellu pajjiżna f'dawn l-aħħar 3 snin. Jimlina b'kuraġġ għal-futur biex inkomplu naħdmu u il-credit rating komplu jgħolla għal-fuq anki kemm bħala pajjiż, bħala nazzjon, bħala taġit għal kulħadd. Żgur li l-diversi miżuri li ttieħdu biex tikber l-ekonomija u iktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol qed jagħtu l-frott tagħhom. U naħseb li dan il-budget għandu jkompli jibni wkoll biex il-credit agency barranin internazzjonali ikomplu jtejbu l-credit rating tal-pajjiż.